Ġew Gallia, Nikki sajla Savona u Zek Shwirab il-koll studenti mill kors tal-arkitettura ħarġu bi pjani għal żewġ proġetti separati wieħed jieħed għal bed valletta u li juħor għal bajja ta' hondu il-rummin fil-qalawdex. Il iż żewġ proġetti fjom element t-innovazzjoni, xoll li twetta bħala parti minn kompetizzjoni organizzata mill-laqda ambientali flimkien għall ambjent aħjar. Aħna xtaqna għamlu xaħġa pozittiva, xaħġa li tegħin il-pajjisux u għandjenajt li waħda mill aspetti tagħha taħħa l kooperazzjoni sħiħa bejn ġiħu l-Universita u il-gvern lokali, kunsilli lokali. al ħondo il-Rumin l-Studenti jgħat jiproponu li t Riserva Naturali, Water Garden, Zona għal barbecues Kiosk taħt il-Bahar u Heritage Trail li t sa' trunċir faċilitajiet għal persuni b'dizabilità. Din il-bajja jina sejrin nipruvaw nid-deventu mill-2002. Fejna kena minna l-referendum, fejna l-85% ta' nies votaw kontra l-proġett, u bliħarġu bija dan l-studenti huwa għaffariet li jistaw jġu għattuati, u bek il-bajja tibqa t-gawda mill-poplu Maltu u għawċu kollu, mux erba minn fil-Belt Valletta tikun propost li binijiet antiki jiġu rranġati għall użu modern. Studenti jirdu jiġu ħarġin tajjeb bil dik il-konnessjoni li jem bejiet teorija u l-prattika. Għalix, għax naturalment dana meta jisiru periti u ma ħajkunu konfrontati bril life situations. Baffariet il-li jinsubu madwarna problemi il-li nintaqaw maħom pratikament kol-jum. Issa naturalment, jek ma kollom xumma ċertu background kif jittakiljaw dawn il-problemi, ovvjament huma ma ħafna diffikultajiet.